Wara s-suċċess tal-edizzjonijiet passati, il-Fun Run tal-President se terġa' ssir bil-għan li jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund. Il-11 edizzjoni tal-Fun Run se ssir fl-aħħar ħadd ta' Novembru, brotta ta' 11 kilometru. Min barra tluq mis-saqqajja fl-10 ta' filgħodu il-pubbliku jista' jibdija bil-mixi minn Santa Venera, mill-Pjazza ta' Raħal Ġdid jew mill-Università. Il-President George Vella ħeġġeġ lill-pubbliku biex jieħu sehem f'din il-ġirja bil-għan li l-Malta Community Chest Fund tibqa' dejja b'ħidmieta u sostni persuni li jfittxu l-għajnuna tagħha. Wieħed jara minn sena l-sena kważi dejjem żdiedet. L-appell huwa li dis-sena fl-24 ta' Novembru nkunu hemmhekk ukoll għall-ġirja manifestazzjoni l-ewwel qabel kollox ta' għaqda Nazzjonali. Kulħadd imur hemmhekk ħalli jikkontribwixxi bil-preżenza tiegħu, jikkontribwixxi anki mbagħad finanzjarjament għaliex xi ħaġa żgħira li titħallas dik tmur għall-Community Chest Fund. L-organizzatur tal-Fun Run u l-kap eżekuttiv ta' Sport Malta, Mark Kutajjar, qal illi il-Fun Run timxi id fit mal-viżjoni ta' Sport Malta li tħeġġeġ il-pubbliku biex ikun attiv fiżikament. Din is-sena l-attività kisbet ukoll l-appoġġ tal-kumpanija Enemed. Iċ-Chairman eżekuttiv tal-kumpanija Kevin Kirkop qal illi l-kumpanija se toffri l-opportunità lil pubbliku biex jirreġistra għalija minn diversi pompi tal-petrol madwar il-pajjiż. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima ta' ħajr lill-entitajiet kollha li taw l-appoġġ tagħhom għal din l-inizjattiva. Ir-reġistrazzjoni għal Fun Run tista' ssir minn fuq is-sit elettroniku tal-Malta Community Chest Fund mill-Palazz tal-President fil-Belt jew Sant'Anton. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.